L-Ajruport Internazzjonali ta' Malta qiegħed jirrevedi l fuq id-bassir tiegħu fil-moviment tal-passiġġieri għas-sena 2024 u qal li issa qed jistenna li jilqa' ma' 8 miljun u nofs passiġġier, jiġifieri ma' 650,000 aktar mir-rekord li għaddew is-sena li għaddiet. Fi stqarrija l-Ajruport Internazzjonali ta' Malta qal li kien f'pożizzjoni li jirrevedi l fuq id-bassir tiegħu e kif itkabbir b'saħħtu li esperjenza s-sena li għaddiet kompla wkoll fl-ewwel xhur tal-2024 u mistenni jibqa' b'saħħtu fix-xhur li ġejjin, partikolarment fix-xhur biżla tas-sajf. Sa dan it-tant ħabbar li fix-xahar ta' April kienu għaddew total ta' aktar minn 770,000 passiġġier li jfisser żieda ta' 9.3% fuq l-istess xahar tal-2023. Fl-istess xahar ukoll kienet irreġistrata żieda ta' 9.6% fil-moviment tal-ajruplani, tant il-postijiet disponibbli fuq it-titjiriet żdiedu b'10.5% fuq l-istess perjodu tal-2023. Is-swieq l-aktar importanti matul ix-xahar li għadda baqgħu dawk tal-Italja, ir-Renju Unit, il-Ġermanja, Franza u Polonja. Fid-dawl ta' dawn ir-riżultati pożittivi l-Ajruport Internazzjonali wkoll irreveda l fuq id-bassir finanzjarju tiegħu bidħul li mistenni jkun ta' 132 miljun euro bi profitti ta' 44 miljun. Dan fl-istess waqt li fl-aħħar xhur l-ajruport beda jwettaq l-akbar investiment infrastrutturali tiegħu biex ikun jista' jakkomoda aħjar din iż-żieda fit-traffiku ta' passiġġieri.